Pajjiżna u fost l-aktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-produzzjoni tal-ilma hija ikkumplikata. L-ilma tal-vit tagħna huwa taħlita ta' ilma baħar li jkun tneħħilu l-melħ u l-impuritajiet permezz ta' sistema ta' reverse osmosis u ilma tal-pjan. Din it-taħlita hija immonitorjata kontinwament sabiex ikun żgurat li l-kwalità tal-ilma ikun dejjem skont kif indikata fid-Direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar l-ilma tax-xorb. Mod kif il-korporazzjoni ilha 50 sena tippurifika l-ilma huwa permezz tal-użu tal-klorin li jservi biex jiddiżinfetta l-ilma, iżda li kultant iħallih b'toma u riħa partikolari. Iżda issa proġett li qed isir bisħab bejn il-Korporazzjoni tal-Ilma u l-Università ta' Malta bisaħħa ta' skemi Ewropej se jkun qed ifittex teknoloġiji ġodda u innovattivi biex inaqqas konsiderevolment l-użu ta' din il-kimika. Dan ukoll sabiex il-konsumatur ma jibqax bil-perċezzjoni żbaljata li l-ilma tal-vit mhux tajjeb għax-xorb filwaqt li jitjieb fit-toma u r-riħa. Il-proġett bl-isem ta' Purilma se jkun qed jażel 3 tipi ta' teknoloġiji differenti ta' dan it-tip. Il-teknoloġiji l-ġodda se jkunu studjati biex finalment tintażel l-aktar waħda li tidher li hija effiċjenti biex tintuża fi proġett pilota, biex eventwalment jekk tinstab li hija effettiva tibda tintuża fuq skala nazzjonali għal produzzjoni ta' ilma itjieb minn dak li qed jiġi prodott fil-preżent.